Quddiem it-tħassib serju ta' diversi jaqdiet u assoċjazzjonijiet li ħarġu jikkritikaw kif il-liġi proposta tal-oppożizzjoni dwar il-ħarsin ambjentali tista' tkun għodda li tiġi abbużata biex jinqataw delizzji ċelebrazzjonijiet u dixxilpini sportivi, il-Partit Nazzjonalista qal li se jmexxi xorta waħda. Waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar is-suġġett il-kelliema tal-PN qalu li hemm inkluża mal-ambjent Malti l-attribwiti kulturali. It-tradizzjonijiet Maltin allura skonthom ma tistax tkun kontrija. Però fi qegħdin ninkludu wkoll mal-ambjent Malti dik li hi l-attributi kulturali. Illi fiha qegħdin nagħtu l-ogħla protezzjoni lil dawk li huma kulturi u tradizzjonijiet Maltin li jiffurmaw parti mill-qafas tal-kelma ambjent. Allura kif tista' proposta bħal din tipprova tkun kontrija. Din il-liġi li twassal biex persuna tista' taqbad u tmur il-qorti fejn titlob biex jinqata' xi delizzju ikkummentaw dwarha bosta fosthom l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol l-MFA, il-Federazzjoni tal-Motorsport, il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti l-FKNK u l-Federazzjoni tal-Isparar. Huma qalu li kif inhi proposta liġi hija drakonjana, estremista, perikoluża, inaċċettabbli u tagħti lok għall-abbużi. Iżda f'konferenza tal-aħbarijiet id-Deputat Nazzjonalista Derin Karabot li ftaħar li ressaq il-liġi qal li konsultazzjoni saret u staqsa kif issa tista' toħroġ kontrija.